Kienet sessjoni kemm xejn differenti iżda interessanti dik ta' 3 filgħodu fil-Parlament. Din id-darba fuq il-bankijiet tal-Gvern u l-Oppożizzjoni poġġew xieren ta' żgħażagħ ta' bejn 13 u 18 sena li ppreżentaw mozzjonijiet fuq aspetti differenti. Timothy Grech fissrilna waħda mill-proposti b'rabta mal-edukazzjoni mhux formali. Posta li namlu after school activities kif inteġi kelma after school u mhux pereżempju nhar ta' Sibt biex nevitaw il-problema ta' traffiku għax jekk nagħmluha pereżempju nhar ta' Sibt jew il-ġimgħa filgħaxija, it-traffiku tibqa' hemmhekk. U aħna nixtiequ għax f'Malta aħna nemmnu li t-traffiku hija problema kbira u nixtiequ nneħħuha. Aspett ieħor kien dak li tressaq minn Maraja Muscat b'rabta mal-high ropes f'Taqali. Hemm li issa ġiet abbandunata u mhux qed tintuża, allura ippreparajna li terġa' tinfetaħ għall-pubbliku. Spikkaw ukoll il-ħsibijiet taż-żgħażagħ mill-Partit tas-Sigurtà u d-Divertiment b'rabta ma' postijiet tad-divertiment u l-ħtieġa ta' aktar taħriġ għal kull min hu responsabbli biex jittieħdu prevenzjonijiet ta' sigurtà qabel ma jseħħ xi kaos u mhux wara. Ma naqsux ukoll l-appelli fuq il-ħarsien tal-ambjent u l-iżvilupp sostenibbli anke fejn tidħol l-akwakultura. Fejn semmejna il-rifinazzjoni tal-liċenzja tad-dajjes fejn tista' tinvolvi iktar ħsieb dwar l-ambjent apparti fuq kif tuża id-dajs. Għax apparti minn hekk l-ambjent ta' madwarek ħajkun parti li ħataffettwa l-ekosistema tal-baħar. Il-President tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ fisser din l-attività bħala manifestazzjoni ċara ta' attiviżmu fost iż-żgħażagħ u tkellem fost l-oħrajn dwar kif il-Kunsill huwa favur li l-età tal-vot tinżel għal 16-il sena mhux biss tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli lokali iżda l-elezzjonijiet kollha. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Krista Ġus intervjena f'din is-sessjoni fejn tkellem ukoll dwar temi mqajma mill-istess żgħażagħ.